Ħalli kieku tbatija tal-pazjenti li qed isofru mill-kanċer u qrabathom mhix biżżejjed, issa ikollhom jaffaċċjaw ukoll problema oħra, dik tal-parkeġġ. Titkellem dwar dan qariba ta' pazjenta li tuża s-servizzi tal-isptar Serent Nimamo. Il-pazjenti ta' Serent Nimamo jkunu cancer patient bil-kemm ikunu jifilħu jimxu msieken. Tħalli il-karozza fejn l-entratura. Tidħol ġewwa, iġġib wheelchair, toħroġ barra. Tallaħħa fil-wheelchair, iddaħħalha ġewwa, laqqas naqra tinda. Is-sistema ġdida tat trasport pubbliku kompli tarra s-sitwazzjoni. Hemm biċċa triq li pratikament jieħdu kienu jipparkjaw ħdejn il-mortuary. Issa mhux talli neħewa poġġew il-bassist. Hemmhekk kienu 50 karozza jipparkjaw easy. Sal-ġimgħa l-oħra neħewa għamluha kollha yellow lines biex jipparkjaw il-basses li ma jkunux qed jintużaw. Stop the bus għandha dritt iktar minni. Pazjenti bħal dawn huma batuti ħafna u xi kultant li qsar mixja hija diffiċli ħafna. Dan qed iwassal biex qrabathom qed jipparkjaw fuq double yellow lines bir-riskju li jiġu clamped jew jaqilgħu multa. Il-karba saħansitra waslet għand il-Ministeru iżda ma nbidel xejn u din mhux l-unika problema li qed jgħaddu minnha. Meta jmorru emerġenza. They treat it like any other normal patient. Meta pazjent tal-kanser li jkun għadu kif għamel chemo, l-immune system vulnerabbli ħafna. L-appell tal-pazjenti u qrabathom hu biex tittieħed azzjoni immedjata dwar dawn il-problemi għaliex dawk morda bil-kanċer diġà għaddejjin minn tbatija kbira.